Raġel Malti ta' 88 sena tilef ħajtu fil-Kanada kawża tal-COVID-19. John Grima li kien jgħix ir-Rabat emigra lejn il-kontinent Amerikan ta' fuq meta kellu 18 il-sena u telaq minn Malta biex ikompli l-karriera ta' attur f'Hollywood. Iżda mbagħad mar ikompli l-karriera tiegħu il-Kanada huwa kien jgħix Toronto fejn hemm iltaqa' ma' martu Edith. Grima li kien artist rinomat minn dejjem kellu l-passatemp tar-reċtar fil-fatt huwa kien stilla fatt ta' drammi tat-teatru kif ukoll f'serje televiżivi. Huwa kien ħadem fuq xogħlijiet bħal On Camera, Top Cops u kif ukoll General Motors Presents. John Grima ħadem ukoll f'numru ta' films fosthom The Golden Age u Killers of the Wild. Huwa mhux biss kien attur, iżda wkoll kien jagħmel parti mill-Ordni ta' San Ġwan bħala kavallier. L-imħabba tiegħu lejn Malta dejjem baqgħet ħajja u fil-profil personali tiegħu ta' Twitter mhux l-ewwel darba li kien jaqsam xi aħbar li għandha x'taqsam ma' Malta. John Grima kien iħobb il-mużika orkestrali u kien isegwi lit-tenur Malti Oreste Kirkop.